ħanaqraw porzjon mill-epistola ta' Pawlu Apostlu lir-Rumani, kapitlu 3, vers 9 sa 24. Ok, din is-silta Pawlu se jurina illi l-kol kemm aħna hawnhekk ninsabu ħatja ta' dnub, però hemm ukoll soluzzjoni għal din il-problema komuni fost l-umanità. Isimgħu. Aħna l-lut aħjar minnhom, aħjar mill-pagani lanqas xejn jgħid, għax diġà akkużajna kemm lill-lut kif ukoll lill-Griegi li huma l-koll taħt id-dnub. Bħalma hu miktub m'hemm ebda bniedem ġust, lanqas biss wieħed. M'hemm ħadd li jifhem. M'hemm ħadd li jfittex il-Alla. Kollha iddevjaw jew ħarġu l-barra mit-triq. Flimkien tarqu. M'hemm ħadd min jagħmel it-tjieba. M'hemmx imqar wieħed. Gerżumithom qabar miftuħ. Bl-ilsna tagħhom jingannaw. Valenu ta' srieb hemm fuq xoftehom. Fommhom mimli maledizzjoni jew sħit u mrar. Saqajhom il-venti biex ixerdu d-demm. Rovina u miżerja hemm fit-traqathom. U t-triq ta' sliem ma kunux jafuha. M'hemmx biża' Alla quddiem għajnejhom. Issa nafu li kull ma tgħid il-liġi tgħid għal dawk taħt il-liġi sabiex kull fomm jingħalaq u d-dinja kollha tinżamm responsabbli quddiem Alla. Għax bl-opri tal-liġi ebda bniedem mhux se jkun ġustifikat qudiemu la darba permezz tal-liġi jiġina t-tarif tad-dnub. Imma issa, apart il-liġi, il-ġustizzja ta' Alla hija manifestata, hija murija, mixuda mill-liġi u l-profeti. Iva, il-ġustizzja ta' Alla permezz tal-fidi f'Ġesu Kristu għal dawk kollha li jemmnu. Għax m'hemmx distinzjoni. Għax kollha dimbu u jonqsu mill-glorja ta' Alla u huma ġustifikati b'xejn. Alla jiddikjarhom li huma ġusti qudiemu. B'xejn, bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidwa li hi fi Kristu Ġesu. Amen. Jekk mhix fit-triq u tagħti daqqa ta' siq il-kelb. X'tippretendi li n-nies jikkomplementawk jew jgħajruk? Jew jekk inti ifettillek tisraq portmoni ta' marra xieħa. Kif tħossok? Aktar tard. Jew jekk inti taħdem bħala steward fil-Buckingham Palace u jidħol is-Sultan Karlo III issa wasal biex poġġulu l-kuruna fuq rasu. U inti tiżżuffja tabiħ u tibqa' għaddej bħalli kieku mhu xejn. X'taħseb li jiġrilek? Iżommu l-impjeg tiegħek fil-palazz? Il-kol kemm aħna narfu illi hemm differenza bejn it-tajjeb u l-ħażin vera. U meta nagħmlu l-ħażen, naħseb m'hemm bżonn ħadd biex jikkonvinċina, għax anke l-kuxjenza tagħna tixlina illi mhux suppost tagħmel hekk. Mnejn ġie dan is-sens ta' tajjeb u ħażin? Mnejn ġie? Min tawulna? Bibja tgħid illi Alla minnek. Aħna maħluqin fuq xbija tiegħu u Alla li jobgħod il-ħażen. U d-dnub fl-istess ħin jitgħaxxa f'dak li huwa tajjeb u fil-kuxjenza tagħna fina nfusna nafu illi meta nagħmlu dnub jew meta kont żgħir kont immur il-mużew kienu jgħallmuna ħafna dwar id-dnub. Illum qisu sar tabu ngħidulu żball, ngħidulu ġufija, impenġuh mod ieħor. U l-fattu illi id-dnub huwa l-ksur tal-liġi ta' Alla. Anke jekk inti qatt ma missejt Bibja bidejk u qatt ma qrajta, fil-kuxjenza tiegħek ukoll għandek dak il-mekkaniżmu biex niftehmu. Għandek dik il-tarif ta' it-tajjeb li suppost tagħmlu u l-ħażen li suppost tevitaħ. Id-dnub, imqalix kien dnub,
isir kontra is-sovranità tal-Alla. Alla li huwa s-sultan ta' Slaten, Alla li huwa s-suprem, Alla li huwa dak li iffurmana u sawwarna. U bid-dnub aħna qegħdin neħduha kontra tiegħu, qegħdin nirribellaw kontra il-majestà glorjuża tiegħu. Id-dnub ukoll isir kontra t-tieba tal-Alla. Alla li jipprovdilna bl-abbondanza kull ma aħna bżonn vera. Pawlu jgħid li Alla li jagħtina il-ħajja, in-nifs u kollox, anke l-istess nifs li qed tieħu kontinwament u dik il-qalb tħabbaġ ġo fik u dik il-ġisem li qiegħed jiffunzjona. Alla qed iżommok fil-ħajja bħalma tajjielek. Id-dnub jieħodha kontra t-tieba tal-Alla u kol kontra d-dusija tal-Alla. Allu qaddis, allu pur, il-profeta Ħabakuk jgħidlu għajnejk huma wisq safja biex inti tittollera d-dnub. Però il-fattu li d-dnub huwa realtà fostna, nafu x'inhu mill-esperjenza tagħna u għalkemm Alla qiegħed bħalissa jaħmlu il-Bibja tgħidilna li qatt jiġġudikah. Għad ikun hemm ġudizzju fl-aħħar jum illi l-ksur tal-liġi tal-Alla ikun jieħu il-kastik xieraq tiegħu. Id-dnub huwa l-ksur tal-liġi tal-Alla. Aħna l-10 kmandamenti huma l-ġabra fil-qosor tal-rieda tal-Alla għalina u jekk nkunu sinċiri ma' nfusna nafu li ksirni mhux biss kollha kemm huma imma ripetutament. Ġwanni jgħid id-dnub huwa l-ksur tal-liġi. U Pawlu jgħid illi aħna nafu illi l-liġi tal-Alla hija tajba, ġusta u qaddisa, nafu fina nfusna. Illi meta Alla jgħidilna la tisraqx, u allura meta inti sraqt il-portmone dik il-mara xieħa. Għamilt hekk imma għamilt kontra it-tarif aħjar tiegħek li hemm fil-kuxjenza tiegħek, inti qiegħed topera kontra tiegħek innifsek. U allura qed tagħmel biss mhux biss ħsarlek innifsek, imma qed tiddiżonora lil Alla, Alla is-sovran, Alla li għandu dritt la darba ħalaqnu illi għajdilna kif għandna nimxu quddiemu, kif għandna nġibu ruħna. Il-Bibja meta wieħed jibda jaqra bija jagħmel żewġ affarijiet. Jew jarmija u jgħid xappatni, bla sens. Jew jekk hu serju u jaqra, aktar ma jaqra, aktar tagħmlu skomdu. Tibda tbeżżaw u tnissel fih sens ta' għajb u mistħija. Għax il-Bibja titkellem spiss dwar il-liġi tal-Alla. U dik il-liġi miksura u aħna ikollna nammettu. Però ma rridx li l-ammissjoni tagħna tkun biss bil-fom. Ġien nisma' mhux kulħadd midneb, tifhem. U bħalli kieku hija skuża għal aktar dnub. Alla jridna nammettu li aħna midinbin bajb u kundanna tagħna nfusna. Hemm differenza kbira. Għaliex il-dnub ħaqqu l-adab, ħaqqu l-korla, ħaqqu d-dispjaċir u s-saħta ta' Alla l-imbierek. Galatin 3, vers 10 jgħidilna tqila din, però semwa sewwa, misħut. Dina l-opposta imbierek. Misħut, kull min ma jkomplix iżomm sħiħ ma' kull ħaġa tal-liġi biex josserva. Alla jippretendi minna illi nosservaw il-liġi tal-Alla, il-liġi tiegħu. Kompletament. Bla ebda nuqqas, bla ebda falliment mill-konċepiment tagħna f'ġufomna sal-aħħar nifs ta' ħajjitna. Jekk ma nagħmlux hekk, misħut huwa dak li ma jkomplix fl-ubbidjenza stretta tal-liġi tal-Alla. Pawlu meta darba wissa lill-Knisja ta' Efesu u għalilha dwar diversi dnubiet oxxeni fil-paganizmu ta' dakinhar, allura minħabba f'dal ħwejjeġ jiġi l-għadab tal-Alla
tiġi il-korla tal-Alla fuq uliet id-diżubbidjenza. Issa dik il-korla dik l-għada forsi ma ħossuhiex. Fatti, nar ħafna nies jiena illi ma jridux jafu b'Alla u happy go lucky jmorru għax-xogħol, jmorru l-pub u jmorru jipprattikaw l-sports tagħhom u jagħmlu ħafna attivitajiet u m'għandhom ebda sens li hemm dik il-kundanna, dik is-saħta tal-liġi miksura fuqhom. Il-Bibja tafżana dwarha dil ħaġa. Bibja tafżana dwarha u jekk jieqfu ftit il għaliex dawn it-tip ta' nies ħsibhom biex jimlew ħajjithom bl-imbarazz u bl-istorbju anke jekk jitlu f'karozza mill-ewwel jixelu r-radio biex dik il-mużika blast ħalli ma jkollhomx ċans jaħsbu fuq dal-affarijiet. Ma jkollhomx ċans jaħsbu. Il-bniedem qiegħed jaħrab minn Alla, Alla qed ifittxu lill-bniedem. Alla qed ifittex il-bniedem il għaliex il-liġi illi aħna ksirna vilment tarrafna li aħna ħatja qudiem Alla, iżda Alla fih nientu hawnija. Hawn issa nibdew nitkellmu dwar il-Vanġelu. Alla fil-ħniena tiegħu jilħaqna bl-Evanġelju. Alla wettaq storja fuq il-pjaneta tagħna. Bagħat il-libnu imwielet minn mara li sar taħt il-liġi, osserva l-liġi kollha tal-Alla onora biex imbagħad miet bħala sostitut għal-midinbin, miet minn flokna il-midinbin, ħal kastik tagħna li suppost ħadna aħna ħadu fuq nnifsu. Dan huwa l-Evanġelju, il-fidwa, il-fatt li Kristu xtrana għal Alla bil-mewta tiegħu fuq il-Kalvarju. Għadna kif rajna illi dawk li jemnu huma ġustifikati b'xejn bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidwa illi hi fi Kristu Ġesu. Dawk li jemnu, dawk li jilqgħu din ix-xhieda dwar il-kundanna tagħhom infushom, dwar il-fatt li jinsabu taħt is-saħta tal-Alla għax kisru l-liġi tiegħu, imma Alla qiegħed issa joffri il-ħniena l-imħabba superba tiegħu permezz ta' Kristu Ġesu. Pawlu sejjaħ il-Ġesu l-għotja tal-Alla li ma titfissirx bil-kliem. Ja għotja superba, ja għotja li lin mill-immaġinazzjoni tagħna, meta Alla tagħna lill-ibnu tagħna kollox għas-salvazzjoni tagħna. Frattant iridu nżommu il-liġi u l-Vanġelu u nifhmu eżattament x'inhu x-xogħol tagħhom. Diġà naħseb bdejt nurikom il-liġi x-xogħol tagħha hija li tixlik. Hija li takkużak. Hija li turik kemm spiss u kemm gravi id-diżonorajt il-Alla. Fi kliemek, fi ħsibijietek, b'emilek. Dik hija x-xogħol tal-liġi. Imma daqshekk ieħor imbagħad il-Vanġelu jagħtina tama. Il-Vanġelu jurina illi hemm triq il nistgħu naħarbu minnha. Mhux talli ma nibqgħux taħt is-saħta, imma talli nidħlu taħt il-barka ta' Alla. Araw id-differenza bejn il-liġi u l-Vanġelu. Ħafna nies iħaltuhom flimkien. Ħafna nies għalihom liġi u Vanġelu ma' xorta waħda. Però rridu narfu id-differenza. Altrimenti nibqgħu daqsxejn dubjużi x'għandna nagħmlu bil-qagħda tagħna. Il-liġi turina d-dnub tagħna, vera? Il-liġi turina d-dnub tagħna. Mela, tibda taqra l-10 kmandamenti u jekk inti onest tajt dak sirthom kollha. Dak sirthom kollha. Il-liġi turina d-dnub tagħna. Fatti wieħed Puritan Secker jgħid jekk trid tkun taf il-qalba ta' dnubek, allura trid issir taf id-dnubiet ta' qalbek. Għax ħafna nies jgħidu ma nagħmel dan il-ħadd, ma nobgħod il-ħadd. Jiġifieri esternament jidhru nies tajbin, ċivili, aċċettabbli, qatt ma talgħu l-qorti. U frattant jekk tara d-dnubiet ta' qalbek. F'dar pass li qrajna jgħid m'hemmx biża' talla quddiem għajnejhom. X'jiġifieri m'hemmx biża' talla quddiem għajnejhom? Jgħixu bħalli kieku Alla ma jeżistix. Jekk il-bieraħ, ħanitu il-bieraħ, għamiltu ġurnata kollha, mingħajr laqqas biss ħsibt li hemm Alla.
Minna laqas biss ma ringrazzjajtu. Minna laqas biss ma faħħartu għal karattru glorjus tiegħu. Tgħix mingħajr biża' Alla. M'hemmx biża' Alla quddiem għajnejhom. Ħafna nies jgħixu hekk u frattant jaħsbu li m'għandhomx problema il għaliex qatt ma qatlu lil ħadd, vera? Frattant il-liġi Alla tixlina anke fil-qalb tagħna, d-dispożizzjoni tagħna, l-attitudni tagħna, kif qegħdin naħarsu li Alla. Qegħdin nagħmlu bħal dak l-steward li daħal is-Sultan Karlu Tlieta u baqa' jiżżuffjetta baqa' għaddej u jiċċajta ma' sħabu. Għaliex is-Sultan ma jeżistix għalih. Ħaqqu kastik. Vera jew le? N-nies li jgħixu mingħajr il-biża' Alla, ġifieri mingħajr ma juri reverenza u attrazzjoni u xenqa għal Alla, dawn in-nies Pawlu jgħid huma taħt il-kundanna tal-Alla. Frattant il-Vanġelu mbagħad jipponta lejn ir-rimedju. Alla mhux biss jixlina jekk il-liġi Alla tweġġana hemm rimedju, hemm kura. Hemm kura u dil kura hija fibnu Ġesu Kristu. Ġesu meta infatti titkellem ma' wieħed mill-mexxejja Lut Nikodemu, għallu bħalma Mosè qolla s-serb fid-deżert. Hekk jeħtieġ jitgħalla bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ma jintilifx ma jkollu l-ħajja eterna. Darba Lut fid-deżert bdew igergru kont Alla u Alla bagħtilhom sriep valenużi. U Mosè qallu x'ħan nagħmel? Alla qallu għamel qarblu, poġġi serb tal-bronz fuq u kull min ħares lejh ifiq. Ifiq immedjatament. Min ma fiq xmiet. Min ma ħares xmiet. Min ħares lejh fiq. Alla qed joffrilna lill-Ibnu Ġesu għax Alla kħabb id-dinja li talliba waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih, kull min jafda fih. Xi żball li jkun jekk inti tuża l-liġi biex tipprova tnaddaf lek innifsek. Għax inti taħseb billi tobdija aktar, allura għalfejn Alla m'għandux jilqani. Le. Alla jridna li nħarsu lejn Ibnu Ġesu illi fih hemm il-maħfra u fih hemm ukoll it-tisfija ta' ruħna. Il-liġi tikkonvinċina mill-kundanna tagħna. Aktar maħna nittu fil-fond fil-liġi Alla, aktar noħorġu b'sens ta' kundanna. Bħalli kieku dert il-qorti u l-imħallef għata sentenza kontrik. Int ħati, int ħaqqek kastik. Il-Vanġelu però jipprovdilna il-ġustifikazzjoni. Bil-Vanġelu, il-fatt li liben Alla ħafu u id-dnubiet tad-dinja bħalma qal Ġwan il-Battista araw il-ħaruf Alla dan u li ineħħi id-dnubiet tad-dinja. Meta tħares lejh hemmhekk imbagħad Alla ilibsek bl-abjad tiegħu, bil-perfezzjoni tiegħu. Alla jiddikjarak ġust. Vers 23 tal-pass li qrajna. Kollha dimbu u jonqsu mill-glorja Alla. Kollha ġifieri, kollha kemm aħna, il-pajjiż ta' Malta kollu, id-dinja kollha. Kollha dimbu u jonqsu mill-glorja Alla u huma ġustifikati b'xejn. Jew minn ma tħallas, minn ma tagħmel xejn, Alla jiddikjarak ġust mill-quh qudiemu bil-grazzja tiegħu. Alla jurina favur. Bħal għana ġew induru Karlu Tlieta qiegħed fil-Ċina u dan il-steward qed jiżżuffjetta u qiegħed ikompli jiċċajta u qas biss qed jagħti każ lil Karlu Tlieta u s-Sultan Karlu Tlieta flok ma jikkastigah jaħfirlu. Alla qed jagħmel magħna. Alla qed joffrilna il-maħfra tiegħu permezz tal-fidwa illi fi Kristu Ġesu. Il-fatt il-Ġesu miet fuq is-salib ifisser illi għal dawk li jemnu, għal dawk li jirrikorru lejh, għal dawk li jiġru għandu għar-refuġju Alla jaħfrilhom. Il-liġi hija kelma ta' rabja vera meta taqra illi anke meta Alla tagħla 10 komandamenti fuq il-Muntanja Sinaj kien hemm ir-rat u s-sajjett u d-dlam u sħab iswed u n-nies twerru, l-lut twerru. U Mosè għalulu għajdlu lil-mulej biex ma jkellimniex iktar aħna imwerrejn minnu. Liġi hija kelma ta' rabja. Frattant il-Vanġelu huwa kelma ta' grazzja. Il-Vanġelu
nifmuh l-aħjar meta naraw dak il-missier illi ibnu żgħir talbu il-sem tal-wirt tiegħu. Ġifieri bażikament qallu pa nixtieq li inti mejjed ħalli ngawdi l-wirt li ħattini. U dana mar u berbaq kollox man nisa żinja f'ħajja ta' xalar, ta' debuxxaġni. Imma meta ġie l-ħsieb li missier itwajjeb. Missier ħanin, jekk immur lura għandu u nirritorna għandu, jilqani. U qam u x'għamel missieru? Laqgħu. Ħadnu miegħu, biesu, libsu l-qorq, għamel festin. U stina l-kulħadd biex jifirħu maġ dan ibni kien mejjed raġa' għal-ħajja, kien mitluf u nstab. Dik hija l-attitudni tagħna lejna l-midinbin. Ninsabu taħt kundanna, ninsabu taħt is-saħta x'ksirna l-liġi tiegħu u frattant avolja konna tosti, ingrati, gburin, arroganti, bħal dak il-liben, jekk nirritornaw għandu, Alla jaffrinna. Alla jaffrinna. Il-liġi hija kelma ta' disperament, vera meta inti tosserva l-liġi tal-Alla, meta inti qiegħed tikkonsidra x'qed jgħidilna Alla. Qed jgħidilna biex inkunu perfetti. Anke Ġesu fit-talm tiegħu jgħidilna kunu mel intom perfetti bħalma missierkom fis-smewtu perfett. Kif jista' jkun? Il-liġi hija kelma ta' disperament. Anke Pawlu ma kienx imur jiskerku l-flaxija vera, kien jgħix ħajja qaddisa. Pawlu qal dak li marrit, dak li rrid ma nagħmlux. Ġifieri kien jaf illi jaf x'nu għat-tajjeb u ma jirnexxilux dejjem li jagħmlu. Dak li rrid ma nagħmlux, iżda nagħmel dak li nobod. Frattant il-Vanġelu huwa kelma ta' faraġġ. Il-Vanġelu ifarraġġna, jagħmlilna kuraġġ u jurina li Alla ta' bilħaq qed joffrilna rimedju perfett billi jaħfrinna minħabba ibnu Ġesu Kristu. F'Iżajja 40 il-mulej jitkellem jgħid farġu, iva farġu l-poplu tiegħi, jgħid Alla tagħkom, kellmu bil-qalb lil Ġerusalemm. U xandrula illi żmien il-jasar tagħha għalaq u nħafer il-ħażen tagħha. Alla bl-Evanġelju jgħidilna hemm maħfra. Lest naħfrilkom jekk intom tersqu għandi permezz ta' dak il-medjatur li jiena stess tajtkom, ibni Ġesu Kristu. Il-liġi hija kelma ta' ansjetà, vera, meta tibda tara la toqtox, la tisraqx, tkunx rejb, rispetta l-missja kol ommok, tagħmel ebda xbija minquxa għalik innifsek, ħa ma jkollok xalla toħra qudiemi, dak il-liġijiet kollha. Għajmulek ansjetà, jagħmluk nervus għax taf illi dawn ma d-direttivi li Alla tani biex ngħix skont id-daw tagħhom u jien qed nagħmel kontra. Il-liġi hija kelma ta' ansjetà. Frattant il-Vanġelu huwa kelma ta' sliem. Jiġini f'moħħi il-każ ta' Luteru li kien patri Agostinjan. Fiċ-ċella tiegħu iqer kuljum u aktar ma jqer kuljum biex jipprova joġob il-Alla aktar kien qed jidħol f'depressjoni u fis-swit il-qalb għax kien jaf li xorta waħda mhux jirnexxielu jobdih il-Alla. Darba qal da Luteru kieku xi ħadd seta' jsalva bl-opri tajba tiegħu, kont inkun jien. Kien jaf li qed jagħmel l-almu kollu tiegħu u xorta waħda ma kienx qed jirnexxielu. Il-Vanġelu però, il-Vanġelu għandrilna islim Alla, jagħmilna paċi Alla. Jagħmilna paċi Alla. Rumana 5 vers 1 jgħidilna billi aħna ġustifikati bil-fidi fi Kristu għandna sliem ma' Alla. Għandna sliem ma' Alla permezz ta' Ġesu. Il-liġi tgħidlek ħallas dejnek. Ksirt il-liġi, mela għandek dejn kontra Alla, għalhekk Ġesu jgħidilna itolbu il-missier. Aħfrinna d-djun tagħna bħalma aħna naħfru lil mid-djun magħna. Il-kull dnub huwa dejn li aħna qegħdin nżidu quddiem Alla, però l-Vanġelu jgħidilna li Kristu ħallas id-dejn tagħna darba għal dejjem. Darba għal dejjem. Vers 19 jgħidilna aħna nafu li kull ma tgħid il-liġi, tgħidu lil dak li huma taħt il-liġi sabiex kull fom jingħalaq, ma tistax tipprotesta quddiem Alla. Ma tistax iddefendilek innifsek għax mhux se jirnexxielek. Il-liġi diġà qed tixlik. Illi kasbart li sem ta' Alla, illi iddiżonorajtu f'ħajtek.
Id-dinja kollha issa tinżamm responsabbli quddiem Alla għax bl-opri tal-liġi billi tipprova tgħix sewwa ebda bniedem u se jkun iġġustifikat quddiemu. Ebda bniedem u minnu mu se ikun dikjarat ġust fil-qorti tal-Alla biex ngħidu hekk. Għaliex? Għax bil-liġi jiġina t-tarif ta' dnub. Il-liġi xogħla u illi tarfek tinfurmak kemm int ta' bilħaq midjun quddiem Alla. Id-dejn però iħallasulek Ġesu Kristu. Iħallasulek Ġesu Kristu. Il-liġi tgħidlek int midneb, id-dispra, se tkun ikkastigat. Imma l-Vanġelu jgħidlek dnubietek huma maħfura. Dnubietek huma maħfura, għamel kuraġġ, se tkun salvat. Rumani 4, vers 7, Pawlu jgħid kemm huma mberkin dawk in-nies illi id-dnubiet tagħhom huma maħfura. Illi d-dnubiethom huma mottija, imbirek ir-raġel li s-sit Alla ġifieri ma joġġ dnubu kontrih. Hemm nies ġifieri f'din id-dinja illi ilmu li Alla mhux qed jgħod dnubiethom kontrihom. Għaliex? Għax dawn in-nies qed jafdaw f'Ġesu Kristu. U Alla xeħed id-dnub tagħhom fuq Ġesu. Għal darb'oħra, il-ħaruf tal-Alla illi jerfa' u jneħħi d-dnub tad-dinja biex bekk inkunu paċi mal-Alla. Il-liġi tgħidilna patti għal ħtijietek. U ħafna nies jippruvaw jagħmlu. Ħafna nies jippruvaw ipattu għal dnubiethom. Vera? Għandhom l-idea ta' purgatorju, għandhom l-idea ta' pellegrinaġġ, għandhom l-idea ta' astinenza, sawm, penitenzi, u taf biex ipattu għal dnubiethom, biex jagħmlu tajb għal dnubiethom. Il-Vanġelu però jgħidlek, Kristu patta għalik. X'differenza? Kristu patta għalik. Dak li qatt ma tista' tagħmel int lanqas fl-inferna l-eternità ma tista' tpatti għal dnubietek. Kristu patta għalik. Kristu għamel pattija vera u reali għal daw kollha illi jduru leħ imorru għandu. Kull min jiġi għandi ġej Ġesu, kull min jiġi għandi jiena ma nixħtux il-barra. Ġesu jilqa. Il-min jilqa in-nissa le lil-midinbin. Jilqa dawk li kisru l-liġi tal-Alla u jafu li kisruha. U jafu l-ħaqhom kastik. Il-liġi tgħidilna fejn hija sewwa tjieba u s-sodisfazzjon tiegħek. Urini kemm inti tajjeb. U ovvjament tal-innaħalna il-għaliex ġaggu l-apostlu fl-epistola tiegħu jgħidilna illi kull min iżomm il-liġi kollha. Qed jagħti dal-każ daqsxejn stravaganti, kull min iżomm il-liġi kollha, immaġinaw. U frattant jotor f'punt wieħed, ġifieri ixellef il-liġi tikka waħda darba. Jgħidilna ikun sar kolpevoli ta' kollox, ikun sar ħati ta' kollox, ikun kisar il-liġi tal-Alla. Daqs l-ar brigant, daqs l-ar ħallil, daqs l-ar malefattur li jeżista taħt il-kappa tax-xemx. It-tnejn kisru l-liġi. Għax dak li qal tagħmilx adulterju qal ukoll toqtolx. Issa jekk int ma tagħmilx adulterju imma toqtol, int trasgressur, int ksirt il-liġi. Tgħidli ma qatt ma qtilt. Qatt ma bat lil xi ħadd, qatt ma xtaqtlu d-deni, qatt ma ħarist lejn ħadd ieħor ta' b'dak is-sens nistgħu noqtlu anke fil-ħsieb tagħna, fil-qalb tagħna. Il-Vanġelu però jgħidilna Kristu. Kristu għas-sewwa tiegħek, it-tieba tiegħek, is-sodisfazzjon tiegħek. Jekk tħarslek innifsek, tirrealizza illi impossibbli s-salva. Jekk tħares lejn Kristu, mislub u rixxuxtat, tintabaħ illi impossibbli ma s-salvax. Alla tistedinna, duru lejja u tkunu salvati truf kollha tal-art għax jien Alla u m'hemmx ieħor għajri. Il-rimedju tagħna jinsab fl-istess Alla illi offendejnieh u nnifsu qed jistedinna immorru għandu niedma dispjaċuti għal dnubbietna fil-waqt li nafdaw f'ibnu Ġesu. Il-liġi tgħidilna
Int marbut u obbligat lejja l-xitan l-infern. Għax il-ksur tal-dnub jagħmilna l-sira vera. Jagħmilna l-sira tal-passjoni tagħna. Aktar ma tagħmel id-dnub, aktar issir, aktar tereq fil-fond. Il-Vanġelu però jgħidilna Kristu ħelsek minn kull skjavitu. Ġesu darba lill-lutek qallhom. Jekk liben jagħmilkom ħelsin, tkunu ta' bilħaq ħelsin. U il-Kristjan m'għandix dubju huwa il-persuna, l-uniku persuna ħielsa fid-dinja. Illi huwa vera free. Huwa ħieles mill-kundanna, ħieles mis-saħta, ħieles mill-infern, ħieles mill-irbit tax-xitan, ħieles mill-passjonijiet tiegħu nnifsu biex jaqdi lill-Alla l-ħaj. Għalax dik kienet l-iskop oriġinali tal-Alla. Illi aħna narfuh, inħobbuh u naqduh u ngawduh anke minn din il-ħajja. Il-liġi ta' Mosè tisforzak taħdem għal ħajja. Fatti Mosè qalilhom għamlu għad il-liġi u tgħixu biha. Però Lut għandhom storja twila ta' diżubbidjenza vera, kemm kienu nies idolatri, nies immorali. Il-Vanġelu ta' Kristu però jistiednek temmen għal ħajja. Temmen li fi Kristu Ġesu hemm il-ħajja. Għalhekk Ġesu qal jien huwa l-qawmin u l-ħajja min jemmen fiha volja jmut jerġa' jgħix u min jgħix u jemmen fiha ma jmut qatt. Tgħidli ma fiżikament nitniżlu fil-qabar dik il-mewt Ġesu rebaħa bl-irxox tiegħu. Il-liġi mela tindunaw illi hija bħalli kieku għalliema li qed turin isma' jiena qed ngħidlek x'inhi s-sitwazzjoni tiegħek. Però jiena nnifsi ma sax infejqek, trid tmur għand xi ħadd ieħor. U dan huwa Ġesu Kristu, is-Salvatur tad-dinja, dak illi hu waħdu kapaċi inaddafna minn dubjietna u jaqlanna il-maħfra minn għand Alla. Ġifieri dinja mistoqsija kruċjali issa, mistoqsija importantissima meta ngħidu taf u tħossok midneb. Okay, taf, nasib kulħadd jammetti li aħna midnbin. Imma tħossok midneb. Il-fatt li inti ħatta kontra Alla u kont ingrat lejh. U għamilt li fettillek aktarx milli imxejt fuq il-preċetti u l-istatuti u l-mandamenti tiegħu. Dal-fatt ikittek, dal-fatt qiegħed kważi anke ma jħallikx torqod bil-lejl. Wieħed awtur kun jomu Seker darba qal qabel ma nduqu l-rusa tal-miżerja tagħna nfusna ma nitpaxxew qatt bil-ħlewwa tal-ħina Alla. Qabel ma nirrealizzaw kemm għamluna għoxxen id-dnubietna, qatt ma naslu biex nresqu it-tifħir tagħna lil Kristu talli ħasilna. Il-modija għal ħajja ta' dejjem, ġifieri l-ewwel pass li tittamel biex tmur il-ġenna huwa billi tirrealizza li inti realment midneb. U attualment ħaqek l-infern. Imma fi Kristu Ġesu Alla jatina il-ħelsien tiegħu. Alla jilliberana. Bil-liġi in-nies isiru konvinti minn dnubietom. U allura forsi issa tirrealizzaw għalfejn rajt Rumani 3. Fejn Pawlu hawnhekk ikkwota minn ħafna drabi mis-Salmi minn Iżajja u tagħna dar-ritratt tagħna nfusna. M'hemm ebda bniedem ġust lanqas biss wieħed, m'hemm ħadd li jifhem, m'hemm ħadd li jfittex il-Alla. Il-koll ħarġu mit-triq, kollha kemm huma tarqu, meta ikollok il-butiru jranġat fil-dax tagħmel. Tiklu xorta waħda tarmih, ma jswix. Vera? Hekk aħna. M'hemm ħadd min jagħmel it-tjieba, m'hemmx imqar wieħed. Din hija dan huwa r-ritratt tagħna. Tista' tgħid imma dan huwa r-ritratt tiegħi. Alla hekk qed tiddeskrivini. Alla qed tiddeskrivini. Tinsab konvint minn dubietek.
jew għadek tiskuża dnubietek. Jew tilaba ta' parsi u m'hemm xejn gravi. Jew forsi anke taħbid dnubietek. Meta l-Bibbja tinkoraġġi biex nistqarru dnubietna. Ġifieri prattikament inżomm Alla kontra tiegħi nnifsi. Alla qed jgħid jiena ħati u mitneb. U jiena lil mulej ngħidlu għandek raġun. Mhux hekk għamel dak il-pubblikan meta tela fit-tempju pubblikani kellhom fama ħażina u kienu kellhom ħajja korrotta għax kienu jisirqu n-nies bażikament. Jisolħuhom bit-taxxi. Ma dal-pubblikan tela fit-tempju u talab u Alla kun ħanin miegħi il-mitneb. Kun ħanin miegħi. Toqgħodx tħarsna ħadd ieħor. U ħadd ieħor mhux ikollek jagħmel dak huma skużi banali. Ma jirġux. Tratta ma' Alla nnifsu. U Alla kun ħanin miegħi il-mitneb. Forsi tajt messa qed nisma' tad-diskors ħammur nsib saċertu mmur Invenzjoni tal-Medjuevu tafu intom. Invenzjoni tal-Medjuevu. L-apostli u laqas nista' warajhom ma kienu jqerru n-nies. Il-qrar bħala sagrament ġie vvintat fis-seklu 13. Tgħidli iwa, żgur li ilu. Imma mhuwiex prattika li għallima Ġesu l-apostli tiegħu. Ħajġi tiżbaljax hawnhekk. Tfittix soluzzjonijiet folots. Stqar dnubietek il-Alla, Ġesu hekk kallimna. Illi nitolbu lill-Alla aħfrinna d-djun tagħna. Aħfrinna d-djun tagħna. Alla jaħfrinna ta' bilħaq permezz ta' ibnu Ġesu. Il-fiduċja tagħna tkun fih Ġesu li kapaċi jsalva għal kollox il-dawk illi bih jersqu li Alla. Qed nikkwota mill-Ittra l-Ebrej kapitlu 7. Ġesu kapaċi jsalva kompletament il-dawk illi bih jersqu lejn Alla. Mela aħrab lejn il-Kalvarju. Il-Kalvarju huwa il-kapulavur t'Alla. Il-kapulavur t'Alla illi bih urina l-ġustizzja tiegħu illi dnub ħaqqu kastik. U bih ukoll jurina l-imħabba tiegħu lejna il-midinbin. Pawlu kull fejn kien imur kien ixandar din l-aħbar tajba. Illi prattikament qiegħed ngħidilkom illum dal-għodu. Meta kien f'Antjokja Pisidjana, fis-sinagoga, l-nies jgħidilhom għalhekk ħajkun magħruf lilkom l-aħwa illi permezz tiegħu, permezz ta' Ġesu ġifieri. Il-maħfra ta' dnubiet hija mniedija lilkom, qed inxandarilkom u bih kull min jemmen huwa ġustifikat mill-ħwejjeġ kollha li minnhom ma stajtux tkunu ġustifikati bil-liġi ta' Mosè. Ġi Pawlu qed jagħmel differenza hemm il-liġi ta' Mosè li tixlikom u ma tistax iddewwikom imma Ġesu Kristu Alla għandu qoti għalik. Il-maħfra ta' dnubiet. Alla jikkanċella d-dejn li għandek miegħu sabiex tinħabbu flimkien. Aħrab kif int, aħrab il-Kalvarju. Kif int? Tippruvax tirranġa, tippruvax tajt ħan ir-riforma ruħi, ħanaqta s-sigaretti, ħanaqta x-xorb, ħanaqta l-immoralità. Le, kif int? Aħrab lejn il-Kalvarju. It-tabija tiegħek titneħħa biss bit-tpattija li għamel Ġesu Kristu fuq is-salib. Hemm hija tpattija. Taħrab, jekk taħrab niedem, ħataħrab sobien għal viljakkerji tiegħek, għall ingratitudni tiegħek, għad-diżubbidjenza tiegħek, imma taf illi iva Alla se jilqak b'dirgħajh miftuħa. Rumani 10 Pawlu jagħti din l-istedina illi jiena se intennija qudiemkom fis-smieħ tagħkom. Jekk tistqar f'ommok li Ġesu huwa s-sit, li Ġesu huwa Alla nnifsu li sar bniedem. U temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet se tkun salvat. Għax bil-qalb wieħed jemmen għal ġustifikazzjoni tiegħu. Ġi Alla jrid il-fiduċja tagħna mill-qalb. Mill-qalb. Alla jiddikjarak ġust u bil-fom wieħed jistqara s-salvazzjoni. Għax l-Iskrittura tgħid kull min jafda fih ma jkunx diżappuntat.
أنا ما تحسبش اللي هتمور عن جيسو كريستو هيكتشيك يا هايور بكلام. جيسو جي بروبيامنت علينا المدنبين كل من يفضى فيه ما يكونش ديزابونتات عش ممش ديستنسيوني بين لود وغريك. اللود كانوا ريليجيوزي، الغريك كانوا باغاني في الإيدولاتريا تاعهم، في الموراليتي تاعهم، ممش ديستنسيوني، ممش ديفرنسا. اش الستاس سيت وسيت كل حات سنيور لندا وكلا اللي انفوكاوه. الله يورينا الركاتسي تاعنا تياو يك احنا نسيهو مولاي حنا ليا اشيين متنب اش كل مين ينفوكا اسم السيد سيكون سالفات. كل مين يسيح الاسم صبيح وغلوريوس تا سيدنا يسوع كريستو يكون سالفات. يرتشيف المغفرة من السا، يرتشيف التامة تاع الحياة دايم من السا، ينات قلب جديدة باش بيا يسيرفي لله طول البيئة تاعته. والقبر ما يكونش عليه تراجيديا، ما يكون انترودوزيوني على حياة سوبريوري، حياة حيار اللي جسو تانا التامة عليها. آمين.